Ninsabu fuq il-Qleja wieħed mill-widien li bħal ta' madwaru tħalla abbandonat u traskurat. Fil-waqt li bdew xi xogħlijiet ta' tindif verament tard tal-istaġun li deħlin fih, barra minn hekk ix-xogħol qiegħed propju jagħmlu aktar prekarju għaliex terrapien qed jitneħħa minn post u jitpoġġa f'post ieħor tal-wied li żgur ser joħloq arar. Wara snin ta' telqa fuq il-Qleja dan l-aħħar beda tindif tal-wied, iżda l-bdiewa li tkellmu magħna ikkritikaw il-mod ta' kif qed isir ix-xogħol. Terrapien u radam li qed jinġabar minn partijiet tal-wied qed jintefa' f'naħat oħra tal-wied li huma kruċjali għal passaġġ tal-ilma li jgħaddi minn dan il-wied fi triqtu lejn is-salina. B'konsegwenza tal-ammont kbir ta' terrapien li qed jintefa', il-bokok tal-mini li jaqsmu l-passaġġ min-naħa l-oħra tal-kanali qed jingħalqu. Hemm fejn il-bokok diġà huma mblukkati minn ġebel u mbarrazzi ieħor li nġar bl-ilma tul ix-xitwa li għaddiet u li minħabba nuqqas ta' manutenzjoni għadhom hemm. Aħna bħala Kunsill Lokali tar-Rabat ilna niġbdu l-attenzjoni tal-awtoritajiet konċernati biex jibdew inatfu il-widien kollha, mhux il-wied ta' Qleja biss, il-widien kollha li għandna r-Rabat minn wara li għaddiet ix-xitwa. Hawnhekk għandna eżempju ċar ta' paniku fejn qed jippruvaw inatfu l-wied, però iktar qed jagħmlu ħsarat milli qed jagħmlu ġid kemm għall-ambjent u kemm għall-bdiew. Raħħalu bdiewa li tkellmu dan l-istazzjoni rrakkuntaw id-batijiet u diffikultajiet li għaddew minnhom ix-xitwa li għaddiet minħabba il-kwantità ta' ilma li qabeż għal fuq il-passaġġ. Fosthom wieħed li nġar bil-vettura tiegħu għal bosta metri fil-qawwa tal-ilma. Bħalissa mu pjanat xejn għax fuq naħa natfuh sewwa u fuq oħra qed jimblokka l-perit fetillu li jimblokka l-wied. Issa il-bridge li hawn l-arkata miżduda minn kullum kien u ma jgħaddi minn imkien. Mirduma taħt dan it-terrapien hemm ukoll qatt ta' siġar tal-akaċja illi kif jinġar mill-ilmijiet ikomplu joħloq ingombru fil-passaġġ tal-ilma. Għaw il-bokok huma żgħar jinstaddu bħalma ġieli ġraw ta' kważi kull meta ssir mal-tempata jingħalqu t-toroq u nagħmlu jiem sewwa l-bdiewa u residenti daw ġew ħadd ma jkun jista' jidħol. Wied Marġa, wied il-Fiddien, wied tal-Isqof u wied Liemu li huma l-widien tal-madwar jinsabu wkoll fi stat ta' telqa u b'nuqqas ta' manutenzjoni. Anke l-ġibjuni tal-ilma tħallew jitkissru u dan mistenni joħloq aktar problemi ġalla darba tagħmel ix-xita. Ma sar xejn, ma natfilna xejn u ma għamlu xejn. Din id-deċiżjoni ħażina tal-Perrit imqabbad mill-Ministeru ta' George Pulcino flimkien ma' traskuraġġna tal-widien qed ikunu tankwiet kbira r-raħħala u l-bdiewa li jagħmlu użu regolari minn wied il-Qleja.